Fl-aħħar jiem kienu ħafna l-iżviluppi li seħħew wieħed wara l-ieħor b'konnessjoni ma' diversi reati kriminali, reati li prattikament kollha jinvolvu uffiċjali tal-gvern, ministri jew persuni li kienu qrib ħafna ta' Kastilja fl-aħħar snin. Dwar dan Net News bat qatt ta' mistoqsijiet lill-Kummissarju tal-Pulizija. Fost oħrajn staqsejna jekk il-Pulizija interrogawx lill-Ministri attwali dwar l-allegazzjonijiet li qed jagħmlu l-Aħwa De Giorgio u li xed dwarhom taħt ġurament Vince Muscat il-Koħħu, fejn it-tliet irġiel qed jimplikaw Ministru attwali b'reat kriminali. Madankollu għal din il-mistoqsija, il-Pulizija wieġbet li mhuwiex prudenti li l-korp jikkummenta f'dan l-istadju dwar dak mistoqsi u dan sabiex ma tiġix infixkla l-amministrazzjoni retta tal-ġustizzja. L-istess weġiba tawilna għal mistoqsija dwar jekk il-Kummissarju staqsix lil l-Aħwa De Giorgio u lil Vince Muscat għall-isem ta' dan il-Ministru attwali fil-Gvern ta' Roberta Bela. Intant għal-mistoqsija dwar jekk wara r-revelazzjonijiet fuq Magbridge li ħarġu din il-ġimgħa u li jitfaw delt il fuq Konrad Mizzi u fuq Joseph Muscat, il-Kummissarju sejjaħx għall-eks ministru u l-eks prim ministru, it-tweġiba tal-Pulizija kienet li ma jistgħux jagħtu dettalji dwar l-identità ta' xi ħadd arrestat fuq suspett raġonevoli li jkun għamel xi reat jew li se jiġi akkużat quddiem il-qrati. Tweġiba identika għal mistoqsijiet dwar jekk il-Kummissarju jafx fejn jinsab Adrian Hillman, jekk jinsabx Malta jew barra minn Malta. Jekk ġiex interrogat jekk jinsab f'pajjiżna u jekk jinsab imsifer meta se jiġi estradit. Hillman allegatament kien involut f'reati finanzjarji flimkien ma' l-eks Chief of Staff ta' Kastilja Keith Schembri li ilu 10 tim miżmum il-ħabs fuq 11 il-kap ta' akkuża.